L-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. U l-inġbar bħala dioċesi biex qabel xejn duraw kemm tad-don tas-saċerdozju, vokazzjonijiet, fid-don sabiħ li inti tajtna. Ikun imbierek u nfaħħar is-Santissimu Sagrament għal soħanina missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif is-sema ikda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija birka inti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missieru lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Ikun imbierek faħħar is-Santissimu Sagrament qalb ta' Ġesu ħanina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif is-sema jekda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missieru lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Ikun imbierek u nfaħħar qalb ta' Ġesu ħanina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif is-sema jekda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missieru lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Ikun imbierek u nfaħħar is-Santissimu Sagrament qalb ta' Ġesu ħanina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif is-sema ekda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missieru lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Ikun imbierek u nfaħħar Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif is-sema jekda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missieru lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif is-sema jekda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Hekk kif is-soltu dansi dawn l-aħħar żewġ adorazzjonijiet qegħdin nifqu fuq il-kariżma u l-virtujiet ma jiftihemx, okay.
Hekk qegħdin niċċentraw l-adorazzjoni tagħna fuq xi virtù jew karizma ta' Dun Mikiel Attard. L-ewwel darba tkellimna fuq Dun Mikiel u l-Ewkaristija. Id-darba ta' qabel tkellimna Fader Gerald għamlilna riflessjoni fuq Dun Mikiel u d-devozzjoni Marjana u issa Dun Mikiel Galja se jkellimna fuq Dun Mikiel u l-karizma tad-direzzjoni spiritwali. Bħala premessa għal dak li se ngħid aktar il-qudiem dwar il-qaddej tal-Alla Dun Mikiel Attard, se naqralkom żewġ siltiet qosra mill-Optatum Totius li huwa id-digriet dwar il-formazzjoni saċerdotali tal-Konċilju Vatikan II. Mela l-ewwel silta u għadmir tal-ispijiet li l-merħla tagħhom biex jaħdmu għal vokazzjonijiet u sabiex bla ma jibżgħu minn ebda sagrifiċċju jgħinu bħala missirijiet il dawk li huma jaħsbu li huma msejħin biex jaqdu lil mulej. It-tieni silta. Fis-seminarji minuri imwaffqin biex ikabbru ż-żira tal-vokazzjoni li jkunu għadhom kemm nibtu. It-tfal għandhom jitħejjew b'taħriġ reliġjuż speċjali u qabel xejn b'direzzjoni spiritwali xierqa biex jimxu wara Kristu f'Dej bi spiritu ġeneruż u b'qalb safja. Premessa importanti u derli li għandi nibda bija għax barra servizzi oħra Dun Mikiel Attard għamel diversi snin jaqdi lill-Knisja f'Għawdex bħala direttur spiritwali tas-Seminarju Minuri tal-Qalb ta' Ġesu. Is-suġġett li fuq se nirriflettu llum huwa dan: Dun Mikiel Attard u l-karizma tad-direzzjoni spiritwali. Meta ngħidu karizma, nkunu qegħdin nifhmu don mogħti minn Alla il xi ħadd għal ġid tal-oħrajn. Fl-ewwel ittra tiegħu il-Korintin, San Pawl isemmi id-don tal-għażla tal-ispirti. Jiġifieri Dun Mikiel Attard kellu d-don li jgħinek taraf dak li jkun ġej minn Alla u dak li jkun ġej mill-ħażin. Meta u kif sirt nafu il-Dun Mikiel Attard? Nibda biex ngħid li meta kelli 11-il sena jien u xi wħud minn sħabi tal-iskola primarja tajna l-eżami għall-ICU. Għaddejna għax kellna għalliem mill-arb iddedikat ħafna. Naturalment dawk li għaddew marru l-ICU, imma jien li minn meta kont għadni żgħir kelli xewqa kbira li nsir saċerdot, b'saħħa u ħila ridt immur is-seminarju. Dak iż-żmien is-Seminarju Minuri tal-Qalb ta' Ġesu ma kellux il-fama tajba li għandu llum. Kienu jiffrekwentawh dawk li ma jkunux għaddew għall-ICU. Għalkemm ħafna riduni mmur l-ICU, tiegħi għaddiet għax missieri kellem lir-rettur Dun Giuseppe Merċieqa li mbagħad laħaq Arċisqof ta' Malta u dan qallu la t-tifel kien tajjeb għall-ICU mela tajjeb ukoll għas-seminarju. Jiena dħalt is-seminarju mingħajr ma għamilt eżami. Min irid ikun jaf iżjed dwar id-dħul tiegħi fis-Seminarju Minuri tal-Qalb ta' Ġesu jista' jaqra l-artiklu tiegħi paġna 258 fil-ktieb dwar Dun Mikiel Attard li fuq qegħdin nirriflettu f'dawn l-adorazzjonijiet. U hawnhekk iltqajt għall-ewwel darba ma' Dun Mikiel Attard. Dun Mikiel Attard kien bniedem ta' ruħ tajba ħafna, maġun tajjeb fil-qasam tal-Mużew tan-Nadur. Kien jiġi kull filgħodu u miġburin fil-ground tal-iskola kien jedilna t-talba ta' filgħodu. Isejjaħ il-barka ta' San Giuseppe fuq l-għalliema għax kif kien jgħidu
San Giuseppe eduka l-tfajjel Ġesu u kien jaqralna vers mill-ktieb ta' San George Preka, ġeneralment kien ikun ħadu mill-ktieb tas-Sinjali. Mela Dommikela tard kien qabbadna nixtru żewġ skritti. Wieħed kien isejjaħlu l-iskritt tal-Friday's Message u l-ieħor l-iskritt tas-Sunday Reflection. Kull nhar ta' ġimgħa kien jikteb messaġġ fuq blackboard u jidħol f'kull klassi jispjegawulna u aħna nikkupjaw fuq l-iskritt tal-Friday's Message. Fuq l-iskritt tas-Sunday Reflections konna nikbu riflessjoni dwar x'qalli Alla u jiena xettlu. Darba minnhom ktibt, is-Sinjur Alla qalli biex meta nikber insir saċerdot u jienetlu jekk tridni saċerdot jiena lest li nagħmel ir-rieda tiegħek. Meta ra dan li ktibt, Dommikela tard sejjaħli kemm il-darba fil-kamra tiegħu li kienet dik li fiha llum hemm miġburin l-oġġetti li kien uża San Ġwan Pawlu II meta ġie jiekol fis-26 ta' Mejju tal-1990. Dommikel kien joqgħod ikellimni dwar iż-żbuħija tas-saċerdozju u kien dejjem jurini kurċifiss li kellu fil-kamra, jgħidli nbusu u kien jgħidli li biex inkun saċerdot tajjeb irrid inkun alter Kristus. Dakinhar ma kontx nifhimha ħafna din il-frażi, imma llum nifhimha iktar. Dommikil kellu għal qalbu lil kulħadd, imma l-aktar lis-saċerdoti. Fil-fatt kien beda joħroġ leaflet għall-kleru jidher li kien semmih Aġġornamento del Kleru. U ħafna saċerdoti li kellhom ix-xewqa jikbru fil-vokazzjoni tagħhom kif suppost għandu jkun kienu jfittxuha d-direzzjoni spiritwali. Jiena stess kont immur għandu darba kull xahar jew meta nkun irrid inħol xi għoda u Dommikil dejjem tani pariri tajbin. Taħt il-gwida ta' Dommikela tard jiena dħalt fis-seminarju Maġġuri u bqajt nieħu d-direzzjoni spiritwali għandu. Għadni niftakar li meta kont seminarista nhar ta' tnejn fil-għaxija kien qazzilna hu fil-kappella tas-seminarju u kien beda ta' fil-għaxija jagħmlilna flash spiritwali tipo il-Buona Notte ta' San Ġwan Bosco. Min kien jixtieq jista' jsemmi lis-seminaristi l-oħra xi intenzjoni spiritwali jew materjali biex l-għada il-kol kemm aħna stajna ndaħluha fit-talb tagħna. Dommikil kellu għal qalbu żgħażagħ fil-waqt li fil-fatt waqqaf il-ġim talb u hawnhekk darba minnhom innutajt l-umiltà ta' Dommikil. Wieħed miż-żgħażagħ qallu Dommikil għax tmexxih dejjem jien dan il-grupp ta' talb. Nixbgħu nisimgħu dejjem l-istess ideat. Dommikil ma ħax għalih, anzi mix-xahar ta' wara beda jsejjaħ daqqa qassis u daqqa qassis ieħor. Jiena stess mexxejtu kemm il-darba. Kull nhar ta' Ħadd Dommikil kien ilaqqaq ta' żgħażagħ jagħmlulhom katekeżi u xi talb f'din il-kappella għax kellu f'moħħu li jista' jinbet xi istitut sekolari ta' tfajliet ikkonsagrati li jkunu ta' servizz fis-santwarju għal mijiet ta' pellegrini li jiġu f'Tapinu, però l-ħolma tiegħu ma seħħitx. Dommikil kellu ħolma oħra, xtaq li f'Tapinu ikun hemm komunità ta' saċerdoti kontemplattivi u fl-istess ħin jgħinu fil-pastorali tas-santwarju. Meta jien kont Ruma nistudja hawnhekk fil-parroċċja ta' Santa Luċija, kien jiktibli ta' sikwit. Darba minnhom kien kitiblu qalli l-istilel tad-deb li Papa Ġwanni Pawlu II u jxirqula. Imma l-veri stilel nixtieq li jkunu dawn is-saċerdoti li jservu fis-santwarju. Nixtieq li jien tkun wieħed minnhom. Din l-inizjattiva bdiet
iżda ma servitx fit-tul. Don Mikiel ħadem ukoll mal-ispiguratriċi u Maranawin. Dan kollu li semmejt kien jinvolvi ħidma kontinwa ta' direzzjoni spiritwali. Nagħlaq billi ngħid li ta' kull filgħaxija meta jienu missieri nkunu ngħidu r-Rużarju nirreċitaw Pater, Ave u tliet glorjiet fġieħ il-qaddej Alla Dun Mikiel għat-Tard. Inħeġġiġkom biex tagħmlu bħalna.
nitolbu fl-imkien it-talba tal-Lasar. U Alla ejjeħlisni. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu issaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Alleluja. Int li ħlaqt id-dwal tas-sema, Kristu dawl ta' min fik jemmen, u feddej ħanin tal-bniedem, għati widen għat-talb tagħna. Kif id-dnub fid-dinja daħal, bdiet il-mewt issaltan fuqna, iżda int ħassart il-minneb u li tinżel is-salvana. Meta ntemm iż-żmien intoġbok millhom xebba bla mittifsa tiġi fostna bniedem bħalna biex fejjaqtna mill-mart tagħna. Għamu lejn quddiem setetek, l-art is-sema l-ħlejjaq kollha, għandhom jiżlu għal-kutejhom u kulħadd jisqarreb b'xilu. Nitolbuk bil-qalb mħallef li ġej tagħmel ħaq mid-dinja, tul ħajjitna żommna mbeda minn kull ħbit tal-għadu ħajjen. Ġieħu sehem bħal dejjem Kristu, Sultan twajjeb jintrat lilek, lill-Missieru lill-Ispirtu, difensuru faraġ tagħna. Amen. Jien għamiltek dawl tal-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tasal. Jien għamiltlek dawl tal-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tasal. U Alla, għati lis-Sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil-bin is-Sultan. Biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Jinżel mill-muntanji slim lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja. Ħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu, isalva l-fqajrin u jrażżaq il-min jakkisom. Ħajdum kemm iddum ix-xemx, kemm idum il-qamar minn żmien għal żmien. Jinżel bħax-xita fuq ir-raba maħsub, għal-ħalba xita tissaq l-ard bil-għaġ. Tħaddar fjiemu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Saltan baħar biex mara satru fl-art. Quddiemu jitbaxxew l-edewwa tiegħu, dawk li huma kontrih it-trab jilaqu. Slatin ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali, slatin ta' Xeba u ta' Saba għotjiet iġibulu. Iqimuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jien għamiltek dawl tal-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tasal. Il-mulej isalva l-fqajrin u jeħlishom mill-moħqrija. Għaxu jeħles lill-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Eħenna d-dajjef għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Jeħlishom mill-qer u mill-moħqrija, demmhom għażiż quddiem għajnejh. Ħajjex is-Sultan għal-dejjem jingħata lilu d-deb ta' Xeba. Ħajjitolbu għalih dejjem u jberkuh il-jum kollu. Ikun kotran fil-qan fuq l-art, jola saħċaċet tal-oljiet. Ikun il-frott tiegħu bħal Libanu, iħaddru l-ċuħ bħal ħaxix tar-raba. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx.
bih jidbirku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha issejħulu ħini. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael li waħdu jagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb. Imbirek għal dejjem l-isem imsebbaħ tiegħu, timtella l-art kollha bis-sebħ tiegħu. Amen, amen. Gloria lill-Mistieru lill-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej salva l-fqajrin u jeħlisom mill-moħħija. Ġiet is-salvazzjoni u s-saltna ta' Alla tagħna. Niżuk ħajr mulej Alla li tista' kollox, li jint u li kont tal-li ħadd il-qawwa l-kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Iġlus imtlew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek wasal żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Il-qaddisin minn dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twadda bil-barra dak li jixti l-ħudna li lejlu nar jixtihom quddiem Alla tagħna. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw. U xemma użew ħajjithom hekk li ħadu saħansitra il-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Gloria lill-Mistieru lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġiet is-salvazzjoni s-saltna ta' Alla tagħna. Ħuti, is-sabru sa ma jasal il-mulej. Ara, il-bidwi joqgħod b'sabar kbir jistenna il-frott ta' għażiż tal-art sa ma jieħu xita bikrija u mwaħra. Stabru intom ukoll, qawwu qalbkom għax il-miġġa tal-mulej hi fil-qrib. Ara, l-imħallef qiegħed hawn quddiem il-bieb. Ejja ħalli teħlisna mulej Alla tal-eżerċti. Ejja ħalli teħlisna mulej Alla tal-eżerċti. Itfa' d-dija ta' wiċċek fuqna u nkunu salvi. Mulej Alla tal-eżerċti. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Ejja ħalli teħlisna mulej Alla tal-eżerċti. Dak li għandu jiġi warajja kien qabli, jien anqas jistħoq li nħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Nkantaw flimkien il-Magnificat. Jitfaħħar il-klopor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajnek fil-ċokon tal-qaddejja tiegħu, jgħam jinsal qudiem kun isel jibda jsejjaħ ħilja. Għax is-setan jagħmel miegħek ħwejjeġ kbar, għaddisu l-isem tiegħu. Jihnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' trijom
xeret il-dawk li huma mkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u għalli xtejtni. Mela kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħasib Iżrael għaddejt tihom, għax ftakar fil-ħina tihom. Għal-mawiet il-missirijietna bris Abram u nislu għal-dejjem. Lil-missieru lill-liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Dak li għandu jiġu warajja kien qabli jien anqas jistħoqli. Ħafna tal-qorb tihom. U tieżies, minħabba fina Kristu l-mulej ċekken lilu nnifsu, insejħulu u nejdulu bil-ferħ. Ejja mulej Ġesu. Mulej Ġesu, intoġbok tiġi biex tgħin lid-dinja. Naddafna mill-ħtija fir-ruħ u l-ġisem. Int ma stmerrejx issejħilna ħutek bil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħek. Ħallinni issa inkunu bħal barranin għalik. Għamil tkun tistħoqilna il-fidwa. Nanix dan il-ħal. Kristu, blana tat-tiba u ħnina tiegħek xejn ma jonqosna f'dan iż-żmien. Wassalna għal-kuruna tal-glorja li ma tidbilx. Nerħu fidejk mulej l-irbiet ta' dawk kollha li ħallew l-irbiet tal-ġisem. Issa li mietu għad-dinja ħajjexu għalik fil-ħajja ta' dejjem. Nistgħu nżidu t-talbit tagħna. Nitolbuk mulej illunek bħala komunità ta' saċerdoti miġburin f'dan is-santwarju li kien hekk tant għażiż għal Dum Mikiel, tant li kien isejjaħlu is-supernatural spot ta' Għawdex. Nitolbuk mulej biex inti tħaffef il-kawża tiegħu ħalli dan is-saċerdot qaddis ikun fil-qrib jista' jitla fuq l-altari għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-waqt li nkomplu nitolbuk mulej għalina s-saċerdoti biex kompli tħeġġeġ fina l-imħabba għal dan il-ministeru. Nitolbuk biex tibqa' sejjaħ żgħażagħ qalbina u fl-istess ħin tagħtihom il-qawwa u l-grazzja biex iwieġbu għas-sejħa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nresqulek ukoll mulej f'dal-mument dawk il-persuni li talbuna nitolbu għalihom. Tolbuk ukoll għall-familjari tagħna, għall-persuni li huma qrib tagħna, li jenuna. U l-dawn il-persuni mulej nitolbuk tħallasom bil-100 fil-wieħed għal dik it-tazza ilma li jagħtu lilna għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niġbru t-talb tagħna u flimkien inkantaw.
سرنا لي انت في السماوات يتقدس اسمك تجي سلطنتك يكون لترتين في السماء اكدا في الارض خبزنا تاكل يوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا قال نغفر للمن خاطي علينا ولا تدخلنا في التجريب استهلسنا من الثاني. أنقل الفيمة تانا مولاي biex nħejju t-triq lill-libnek il-waħdini ħalli bil-miġġa tiegħu fostna jisħoq ilna naqduk b'qalb safja. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej iberikna iħarisna minn kull deni u wassalna l-ħajja ta' dejjem. Kantaw innu Ewkaristiku. ابنك هاي فين يمهابا فين بلادام هم تعمرين مولاي هم تعيش في القلوب. Nidu talba li għattinat bħalissa għas-sena pastorali. U Alla tagħna, irrodulek ħajr għar-rigal ta' dan iż-żmien li qed tagħtina. Enna narfu li jint missier mimli ħniena u li aħna uliedek il-maħbuba. Inta sew tieħu ħsiebna. Tħallinix inħossuna minn sija minnek, meta nirsqu lejk ħerqana nitolbuk tenna. Int tilqana kif aħna. Tħallinix inħossuk il-bot minna, meta narfu kemm aħna dajfa u nsibuha bitqila biex naċċettaw lil nfusna. Inti taħfrilna kull ħtija. Tħallinix inħossuk inkorlat għalina imma lanqas li naslu biex nitilfu kull sens ta' dnub. Inti tħobbna bimħabba kbira. Tħallinix ninfirdu bejnietna minħabba pika ejra u mibeta. Intbat lill-istess ibnek biex ikun bniedem bħalna. Tħallinix niddisprezzaw lil xi ħadd jew xi ħut minn ħutna u nqisuhom inqas minna. Intbat lill-ibnek biex imut għalina. Tħallinix infittxu l-ewwel l-interessi tagħna jew tal-familja tagħna. Intbat fuqna l-Ispirtu Santu li daħħalna fil-Knisja. Tħallinix ningannaw irwieħna u naħsbu li nistgħu nemmnu fik jew niltaqgħu miegħek mingħajr il-komunità li temmen. Ġesu ibnek tagħna li l-Ommu Marija bħala omna għatina li nisimgħu tidwi f'widnejna f'moħħna u f'qalbna l-istedina tagħha għamlu dak li jgħidilkom u Amen. Nitolbu għal benefatturi tagħna ħajjin u mejtin. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema hekk fl-ard. خبزنا اليوم اعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا لما نغفر من ذنوب هاترين
daħani f'tiġrid Izraelista mid-denja. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, preparjena timbin, issa f'issija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem Ta' dejjem. jistruma fis-slim. Misteru Kubtejna ejjew mill-natura u dimirrit il-ġodda surit qodma jispiċċa bitwemmi ġo qalbna nħossu dak li sensile jaraw. Il-Missier roddu liben ħarbna kollha kull tifkir lejhom madberik ta' qalbna imħabbitna l-fuq it-tir lill-Ispirtu li ġej minnhom ħajru koll xejn inqas kbir. Amen. Batilhom il-ħobs mis-sema u dan għandu fih kull ewwa. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla edha dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Aħru il-mulej u nejdu ikun imbirek Alla, birek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, birka l-kbiro Malla Marija Santisma, birka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, birek it-tluq l-odjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Uom, birek San Giusepp Arus kas-sismu tagħha, birek Alla fl-anġli bil-qaddisin kollha tiegħu.
L-appuntament issa li jmissu bħassoltu it-tieni ħamis tax-xahar ta' Jannar. Ringrazzjakom.